vapur b'konsenji ta' ilma, ikel u mediċini għal poplu Libjan ħalla Malta llum wara nofsinhar lejn Tripli. L-iskuna Libjana għal Entizar qed iġor provvisti ta' ħalib ta' trabi, trab, tqiq, ilma u anka deterġenti li nġabru mill-poplu Malti u Awċi f'ħidma kkoordinata mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Din id-darba se nibgħatu 21 pellet ta' affarijiet, materjal li nġabar żewġ sibtijiet ilu meta d-Dipartiment tagħmel sejħa lill-pubbliku u l-pubbliku rrisponda b'mod pożittiv ħafna. Fil-fatt, donazzjonijiet biex ngħidlek il-verità għadhom ġejjin sissa. Fuq l-Entizar hemm ukoll mal-100,000 euro f'oġġetti li jingħataw bħala donazzjoni mill-Ambaxxata Ġermaniża fosthom ikel u anke mediċini. The message of solidarity, not only now, already since quite long a while. As soon as the situation in Libya allowed us to bring humanitarian aid over to the suffering population, beginning of March, we did it for the first time. Since then we continued. Il-vapur li nkera mill-fondazzjoni iGoAid mistennija sal fi Tripli s-sibt wara vjaġġ ta' bejn 18 u 20 siegħa. Kellim għal iGoAid għal il-One News li fuq il-vapur hemm ukoll 120 pellet li batu huma, 8 pellets li jingħataw mill-laqda Save the Children, kif ukoll provvisti oħra li jingħataw mill-Istat tal-Qatar. L-istess kellim qal li għal iGoAid dan huwa s-46 vjaġġ bi provvisti bejn Malta u l-Libja u t-tielet wieħed lejn Tripli.